F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sara tat-tajba minn ftit oħra ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla ser nospita lill-kantanta Nadine Aksisa. Il-mużika jazz lil Nadine qed toħodha ma' kull rokna tad-dinja. Fil-fatt is-sena li għaddiet biss kellha wirjiet l-Awstrija u l-Eġittu. Minn hawn ftit tal-ġimgħa oħra sejra l-Ġermanja. Nadine għandha passjoni kbira għal mużika jazz u spjegat li l-mużika jazz hija l-mużika pop tan-1940s. 7 xhur ilu Nadine ġabet kelba u ma stax jonqos lil kelba ittieha isem għal wieħed mill-idoli tagħha fil-mużika jazz. Wasal il-ħin biex niltaqgħu ma' Nadine, wasal il-ħin biex jibda prime time. Ejja nibdew. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Is-sara tat-tajba u nilqakom għal prime time tal-lejla. Wasal il-ħin biex nilqakom mal-mistiedna tiegħi. Imwielda taħt l-istilla tal-Leo, gradwata fix-xjenza u isimha ifisser tama. Nilqa' miegħi lil Nadine Aksisa. Kif inti? Lejla tajba. Is-sara tat-tajba, grazzi tal-li aċċettajt l-istadina. Il-qajtek bid-diska favorita tiegħi mill-album tiegħek. Ejwa, mhux għax l-oħrajn ma jogħġbunix, imma li hija din l-iktar waħda favorita. Se għax tfakkarni ħafna iktar fil-verżjoni oriġinali. Jista' jkun. Imma kif smajta mill-ewwel l-iktar waħda li laqtitni. Hekk, għandha ċertu ritmu speċi ta' tista' brijuża. brijuża mhux ħażin hekk. Ħanżomm ma' tradizzjoni, ħanirreġistrak. Hija mela le. Isem ikun jom? Nadine Aksisa. Nadine Aksisa. Data ta' twelid? 12 ta' Awwissu 1981. Għal naqra ma niċċelebrawx fil-imkien jiena int. Mela. Għax jien fil-15. 3 ijiem. Fejn inti mwilda ngħid? Il-Pjetà. Pjetà, residenti, Għal Tarxien. tarxin, professjoni, Naħdem fis-settur ambjentali u ovvjament kantanta. fis-settur ambjentali, fil-professjoni tiegħek tas-settur ambjentali, dis-sena anniversarju importanti. Hemm ħafna affarijiet ġifieri li ħdimt fuqhom u dis-sena nagħlaq 20 sena laqas nista' nemmen ġifieri 20 sena nagħmel dan ix-xogħol li huwa ta' sfida kbira għalija ma jogħġobni immens. Naħseb għalhekk appuntu għadni nagħmel l-istess xogħol. Ħa nieħdok lura fi żmien li kont l-università inti studjajt ix-xjenza. Iva. Il-ġranet tal-università tħares lihom bħala ġranet stressanti, tistudja biex tlaħħaq mal-eżamijiet jew eċitanti għax kont tikseb ħafna informazzjoni mir-riċerka? Naħseb ftit minn kollox. Ix-xjenza bħal suġġetti oħrajn ta' ġifieri ma rridx ninstema' li qisu ovvjament mhumiex suġġetti faċli. Tistudja ħafna, tittaħdem ħafna u għalija kienet dejjem ta' sfida għaliex ovvjament kont inkanta wkoll fl-istess żmien allura biex tlaħħaq ma' kollox tibbilanċja kienet dejjem challenging. Ġifieri stress kien hemm, ġifieri il-kors li għamilt jien il-BSc kien 4 snin twil, allura 4 snin kontinwi ta' studju. Però ovvjament meta tibda titgħallem u l-affarijiet li tħobb, ġifieri iż-żewġ suġġetti li dejjem affaxxinawni jiena l-fiżika u l-matematika, ovvjament kif qed tajjeb inti tiġbor l-informazzjoni u tħossok dejjem titgħallem xi ħaġa ġdida. Fis-settur tax-xjenza n-nisa qegħdin fil-minoranza. Jgħidu ma jiena naħseb li qed jinbidlu l-affarijiet anke milli nara jiena naħseb li żdiedu xi ftit mhux ħażin. Nadine il-mużika jazz qed tieħdok ma' kull rokna tad-dinja. Iva ta'. Is-sena li għaddiet biss kont l-Eġittu. Eżatt, u Vjenna wkoll. U Vjenna, ejja nitkellmu naqgħu fuq Vjenna. Mela le. Fejn kellek l-esibizzjoni tiegħek huwa meqjus bħala wieħed mill-iktar clubs prestiġjużi għall-mużika jazz. Il-klabb jismu Porgy and Bess. Huwa wieħed mill-iktar kif qed tajjeb inti clubs popolari ġewwa Vjenna għall-mużika jazz u hemmhekk daqqew artisti kbar ta' ġifieri ta' notevoli ħafna. Meta waslet l-aħbar li jisma' inti mistiedna biex tkanta f'dal-klabb tant prestiġjuż tal-mużika jazz. L-ewwel nett nixtieq nirringrazzja l-Kunsill tal-Arti li jagħmel din il-mawra possibbli wkoll.
Bażikament kienet mejjuna mill-ambasċata wkoll li jenuni nġib dan il-gig hemmhekk għaliex kif qed insemmu dal-post mhuwiex faċli li tipperformja fih. Ġifieri irid ikun hemm xi ħadd li jagħti l-profil tiegħek u dawn insomma raw il-profil mużikali tiegħi u thankfully speċi għaddejt biex ngħidu hekk mill-eżami. U inti hemmhekk mort b'dan l-album il-ġdid. Mort dal-album il-ġdid, ġifieri mużika bil-lingwa tagħna. Ġifieri mhux tal-li kantajt fl-iktar klabb prestiġjuż, tal-li kantajt bil-Malti. Eżatt. U ġifieri xi ħaġa tal-għaġeb jiena lek dejjem ngħid il-mużika u iktar il-mużika jazz m'għandix lingwa. Din hija xi ħaġa vera sabiħa. In-nies komplew ħafna mal-mużika u l-album intoġob ħafna wkoll. Wara ftit ġimgħat, wara ftit xhur mbagħad kien missek l-Eġittu. Eżatt. Wieħed mill-iktar pajjiżi affaxxinanti. Kif tiddeskrivih il-Jazz Festival ta' Cairo? Huwa Jazz Festival sabiħ ħafna li wkoll jilqa' ismijiet pjuttost kbar fix-xena. Huwa festival twil ta' xi ġimgħa u nofs u aħna daqqejna viva. Isir f'diversi areas, ġifieri aħna daqqejna El Tahrir Cultural Center li huwa parti mill-Università wkoll tal-area. Kultura partikolari ħafna, xi ħaġa li verament kienet sabiħa ġewwa Cairo illi ċertu kliem bil-Malti setaw eżatt jifhmuh ukoll, ġifieri l-kelma l-imħabba pereżempju, ħarsa, tibda tara l-luċuħ tan-nies ishom dew jieħdu gost jarfu ċertu kliem, ġifieri hemmhekk naħseb il-sinifikat tal-lingwa kienet partikolari ħafna. Nadim, fidej għandi l-album il-ġdid tiegħek. Pratikament fih 11 silta differenti, siltiet li kbirna bihom, għax litteralment huma siltiet popolari, però inti tajthom l-adattament, tajthom l-istil tiegħek u waħda mill-iktar affarijiet affaxxinanti f'dan l-album li vera tuħu gost tisma' huwa li kull kanzunetta pratikament isek tibda tistenna biex tara li ma nota ħatfakrek fil-verżjoni oriġinali għax hemm adattamenti minnhom li huma kompletament differenti. Kompletament differenti. Din hija l-mużika folk tagħna Maltija ta' snin 70 u 80. Ġifieri fih l-album insibu l-festa, fit-tix ta' Nepotija, Malta, però kif qed tajt tajjeb inti ġew mibdulin b'mod drastiku. Nixtieq nirringrazzja lill-pjanista Joe Debona li għamel l-arranġamenti u l-producer tal-album ukoll, David Vella, li flimkien u anke mal-bqija tal-band għamilna din il-trasformazzjoni nħobb ngħidilha jiena illi nħoss li elevat daw il-kanzunetti wkoll qed ittihom ċertu ġieħ. Il-maħbuba Carmen Tanti tal-Greenfields sfortunatament minna għak nistaw nselmu l-memorija taħħa xħallitna ftit ta' xurilu mistaġbin kemm oġbita l-verżjoni tal-kanzunetta tagħhom. Ekku, l-aħħar li rajtom lil-Carmen u lil-Joe kien fil-Malta Music Awards ta' 2020. It-nejt laqtu bit-titli minn hemm kemm inti kif huma. Iva, tlaqna bit-titli. Kienet esperjenza sabiħa ħafna. L-ewwel netta li kienet sorpriża pożittiva ħafna li l-album tiegħi ħalaq album bil-Malti. Għaliex ma stennejtix dakinhar għax il-mużika jazz kif nafu hija nix, m'hemmx miet ta' nies Malta isegwu, allura apprezzajt ħafna li dan l-album ġie apprezzat b'dak il-mod. U Joe u Carmen kienu ħadu xi Lifetime Achievement Award kif appuntu ħaqhom. L-għonet apprezzajt li tawni permess ovvjament nagħmel revamp tal-kanzunetta tagħhom u kienet oġbithom ħafna. U nixtieq insellem minn hawnhekk anke il-memorja tagħha. The Kolyosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Kolyosh Authentic Greek Yogurt. Nadina, allura Dizzy, meta saret parti mill-familja? Dizzy ġiet xi 6 xhur ilu naħseb presso poco. U mistaġbin kemm idħolija? Dħolija u taqbad man-nies u ħan irrakkuntalek di qasira vera tajba ġalitni nisti waħda. Marna passiġġata pas-soltu kien hemm dar raġel anzjan u kellu basket fidejh u kien miexi bideħ wara daru b'dal-basket.
u kellu żewġ salsettiet tal-Malti. Vera kienu jidru tajbin. U marret tiġri gazdawn fuq, marna xilix inżomma, u talat miegħu waqqatlu t-salset. U jinġa qalbi, għamil li ma tiklux. U dak għallu, hoj! Għara ma tikollix it-salset. Waqqatli uċċelajt, nejdli. Isma, mistaġbin kemmi enerġetika. Enerġetika ħafna għandha karattru tal-ġen, hemm bond vera sabiħa hekk bejnietna xaġa jiena din l-ewwel pet tiegħi, imma llum nifhem meta n-nies jgħidu li l-kelb jew xi tip ta' pet ieħor huwa l-ikbar ħabib, għax vera qed ngħaddi minnha l-esperjenza. Nada, isimha, Dizzy, qabad naqa' konfużjoni kultant lin-nies. Ikollok toqgħod tispjegalhom. X'isimha Busy, Daisy, u jibdew ħerġin ħafna verżjonijiet, però din naf li weird l-isem, ġifieri naċċetta l-ħaġa, imsemmija wara Dizzy Gillespie li huwa trumpet player tal-jazz li kien influential ħafna fuq ħafna mużiċi. U ma setax ovvjament Nadine li tant tħobb il-mużika jazz li ma semmix il-kelba tagħha għall-mużika jazz. Allura issa l-Ġermanja ġejja miegħek? Le, ma nistax. Għall-Ġermanja tibqa' naqra d-dar. Dal-ewwel vjaġġ mingħajrha ħajkun. Le, it-tielet wieħed ħajjiġi għax meta konna Vienna u Cairo kienet miegħi diġà. Iġvera kellek tħallija warajk. Iva, ma għanda il-naħa tal-familja ta' Għawdex fejn hemm moħta li jisimha Willow li jieħdu ħsiba ħafna. Iġveri xorta waħda tkun qiegħda vakanza, tkun qiegħda l-ispam. Tkun qed tieħu baż kbir ħanajdlek. Isma' ċed tistenna mill-Ġermanja? Düsseldorf Jazz Rally sejra ma' 4 mużiċisti oħra, Maltin verament bravi, ħankunu qed ninterpretaw ukoll mużika bil-Malti, kemm jazz standards u anke mużika oriġinali tagħna. Ġifieri hekk vera looking forward għaliha u għaddejjin bil-preparamenti gas dawn. F'avveniment bħal da min jaf kemm jirnexxilek tiltaqa' ma' artisti oħra tal-mużika jazz taqsam idejat kemm jirnexxilek connections u tagħmel ħbib ġodda li hija xi ħaġa importanti ħafna wkoll. Jiena nawguralek ir-rizq, ovvjament ħaqek għax naf li taħdem ħafna u ovvjament dan huwa frott ta' kemm tkun ħedimt fil-passat biex ovvjament tkun tista' twassal il-mużika u x-xogħol tiegħek. Għandi ftit rigali żgħar biex ngħidlek grazzi tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla bħala apprezzament. Fil-fatt grazzi għal Koljox għalik għandna varjetà sabiħa ta' prodotti Koljox li jekk iżidhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek żgur se jirnexxilek toħroġ dik it-tomma perfetta kif ukoll grazzi għal Berok għalik għandna numru ta' vitamini biex dejjem taffronta l-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku. Kif ukoll grazzi għal Yogiti għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' tejjiet naturali f'dan iż-żmien tas-sena m'hemm xejn nisbaħ milli tagħlaq il-ġurnata bi ftit te tajjeb. Kif ukoll grazzi għal Sky Spirit Fitness Lounge qegħdin nofrulek membership sabiex tmur f'dan il-fitness lounge state of the art sabiex tkun tista' żomm ir-rutina tal-fitness tiegħek on point. Grazzi ħafna. Grazzi lilkom. Komplament tas-serata tajba. Thank you. Lilkom it-telespettaturi ħeġġitkom teqgħu hemmhekk ħammorru għal waqfa żgħira ta' reklami kif niġu lura kollegament mat-tabiba ta' Primetime Dr. Kristin Boħaġar u mbagħad ikompli Primetime eqgħu hemmhekk. Huwa fatt magħruf li l-klieb meta jixxieħu mentalment ma jibqgħux svelti. L-abilità tagħhom ta' kif jaħsbu tibda tinbidel. Normalment din l-imġiba tibda ssir viżibbli mill-età ta' 7 snin. ċertu esperti jqabblu dan mal-kundizzjoni ta' dimensja fl-umani. Bħala sidien, irridu l-aħjar għall-klieb tagħna u rridu ngħinuhom jixxieħu kemm jista' jkun bl-aħjar mod. Purina Pro Plan għandhom firxa ta' prodotti li jistgħu jgħinu lill-klieb tagħna iħossuhom aħjar. Dawn il-prodotti tal-ikel tal-klieb huma sostnuti mix-xjenza u jinkludu nutrienti u xaħmijiet veġetali li jistimulaw il-moħħ u jgħinu l-moħħ jiffunzjona aħjar. Jekk trid tkun taf aktar, staqsi lil tal-pet shop jew lill-veterinarju tiegħek. Jew inkella għamel kuntatt miegħi permezz ta' Facebook għal iktar informazzjoni. Flexisec jelimina l-oġġieħ u l-ebbussija assoċjata mal-artrite. Issa bi prezz imraħħas ta' 15 euro u 45 ċentesmu. Total, a range of high-quality tools at affordable prices, offering value for money both for DIY enthusiasts and professionals. Total is a great choice. Total Tools Malta. Follow us on Facebook. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste and variety. Fior di Vita. If it's cheese, it's Fior di Vita. We believe that people should be proud to show where they live.
We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. Minħabba fl-artrite, il-ġogi affettwati jibbiesu u l-movimenti jisiru ta' dbatija. Flexisec jillobriga l-ġog u bekk jelimina l-ġieħ u l-ebbusija assoċjata mal-artrite. Staqsi għal-Flexisec għand l-ispiżjar. Issa bi prezz imraħħas ta' 15 euro u 45 ċentesmu. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Merħba, jiena Kristin Buħaġar, tabiba u direttriċi fl-Isptar St. Thomas. Illum se nitkellem fuq operazzjoni li kemm jgħaddi żmien qed issir dejjem iktar komuni, il-vasektomi. Din hija proċedura operattiva u kontraċettiva li ssir fuq l-irġiel biex twaqqaf lil dak li jkun milli jkollu tfal. Din l-operazzjoni ssir wara konsultazzjoni ma' urologu li huwa speċjalist tas-saħħa tal-irġiel. Il-vasektomi hija operazzjoni żgħira li ssir taħt l-oppju lokali u tkun lesta f'nofsija. Dakinhar stess, il-pazjent ikun jista' jmur id-dar u l-għada ikun jista' jidħol għax-xogħol mingħajr ħafna strapazz. Ser nispjega fuq kif issir din il-proċedura. Wara li l-ispeċjalist jipprepara lill-pazjent għal vasektomi, japplika l-oppju lokali b'siringa rqieqa fuq l-iskrotu. Ukoll jintuża spray tal-oppju. Jagħmel qasma żgħira fejn għamel l-oppju u jsib l-sperm duct li huwa dak il-pipe li jwassal l-isperma minn ġo testikoli għal barra. Dan il-pipe mbagħad jinqata' u ż-żewġ titruf ta' dan il-pipe jingħalqu b'ħajta. Hemm żewġ sperm ducts u għalhekk l-urologu jsib l-sperm duct ieħor minn ġo l-istess qasma u jaqtaw ukoll. Jerġa' jirrepeti l-proċedura fuq l-sperm duct ieħor. Il-qasma hi tant żgħira li ħafna drabi ma jkunx hemm bżonn punti. Wara l-operazzjoni tingħata underwear għal tapposta bħala support u tkun tista' tmur id-dar. X'komplikazzjonijiet wieħed għandu jistenna? Komplikazzjonijiet wara l-proċedura huma ġieħ u nefħa fl-iskrotu. Wara 3 ġimgħat importanti li tagħmel it-test tal-sperm count biex naraw jekk hemm passaġġ tal-isperma għal barra. Din il-proċedura hija proċedura kontraċettiva u għalhekk għandha ssir b'intenzjoni permanenti. Ġifieri, jekk wara dak li jkun jagħmel il-vasektomi jiddeċiedi li jrid ikollu tfal, din il-proċedura tista' tiġi riversata. Issirlu operazzjoni żgħira oħra u tiġi riversata l-vasektomi. Għalkemm imbagħad il-rata ta' suċċess ta' konċepiment hija baxxa u iktar kemm jgħaddi żmien iktar titbaxxa r-rata. Għalhekk idealment din il-proċedura l-vasektomi issir minn irġiel li huma deċiżi li huma tal-inqas ta' mezza età u li diġà għandhom familja. Importanti li din id-deċiżjoni tittieħed flimkien mal-partner tiegħek. Wara l-vasektomi inti xorta predispost għal mart trasmess sesswalment. Allura xorta importanti li tilbes kondom u tieħu prekawzjonijiet oħra. Nilqakom lura għal Prime Time, grazzi lit-tabiba ta' Prime Time, Dr. Kristin Buħaġar ta' dik l-informazzjoni li taddinna ta' kull ġimgħa. Jiena qabel ma nħallikom il-lejla nixtieq nfakkarkom li tistgħu tirreġistraw il-partiċipazzjoni tagħkom biex tilagħbu kontra 30 sekonda permezz ta' SMS fuq in-numru 5061 2100. Iċ-ċans tagħkom biex terbħu l-flus cash qiegħed fil-viċin fl-aħħar ta' din il-ġimgħa nilagħbu kontra 30 sekonda, jiġifieri rreġistraw illum qabel għada. U qabel ma nħallikom irrid infakkarkom ukoll li nhar it-tnejn li għadda fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi tellajna kompetizzjoni flimkien ma' Teljen. Intom biċ-ċans li terpu prodotti Teljen jekk tirrispondu tajjeb għad-domanda sempliċi li ntellaw ta' kull ġimgħa. Ta' kull nhar ta' tnejn ikun hemm domanda ġdida li kont minnkom ta' kull nhar ta' tnejn nipprova nirrispondi tajjeb għax iktar ma tirrispondi tajjeb iktar ikollok ċans li tkun int ir-rebbieħ jew nkella r-rebbieħa. Grazzi tal-partiċipazzjoni tagħkom bil-qudiem. Jien nawguralkom is-sera tat-tajba l-lejl it-tajb ngħid grazzi lil Żara li ħadu ħsieb jipprovdu lil ħwejjeġ u niltaqgħu għada fit-8 ta' filgħaxija. Għada ħanlaqgħakom ma' artista Maltija li tgħix ħajjitha bejn Malta u l-Greċja. Konna rajniha fuq ir-reality ta' One Licorice. Meta kienu marru t-Tanzanija, għada ser nospita lil Natalie Mikallef. Nawguralkom il-lejl it-tajb u niltaqgħu għada. Saħħa. Prime Time.
qed jiġi mossal lilkom grazzi għal If it's bacon, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Esprit. Serimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Serimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Primetime jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Eva Garden. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.